Kif bla dubju tafu, is-Subaru hija ditta Ġappuniża, biss is-sorpriża kbira huwa li l-maġġoranza tal-modelli li tibni din id-ditta jinbijaw l-Amerika. Fil-fatt bħalissa qed tikkollabora ma' Toyota u dalwaqt ikollna SUV li huwa fully electric mingħand is-Subaru. Biss wieħed mill-iktar modelli importanti li ilu joħroġ 25 sena huwa l-Forester. Jgħat fil-ħames ġenerazzjoni tiegħu u llum qed nipprova il-facelift li ħareġ propju din is-sena fl-2022. Biss ħanħarsu lejn dan il-Forester daqsxejn aktar mill-qrib biex nifhmu aħjar x'inhi kapaċi tipproduċi s-Subaru. Bħala styling ġenerali, il-Forester nikkonsidraħ speċi ta' hybrid biex nuża kelma popolari llum bej estate jew station wagon u SUV. Fil-verità, għandek styling huwa funzjonali immens, għaliex qed ngħidlek. Għaliex għandek per każu il-mudguards minn fuqin, għandek dan il-cladding ma' dawra kollha, għandek side skirts li huma wisajn chunky, għandek ir-roof rails li huma b'saħħithom immens tista' torbod carrier u tpoġġi l-piece fuqhom. Għandek ground clearance ta' 220 mm, l-approach angle huwa ta' 21 grad u departure angle fuq wara huwa ta' 25 grad li jagħmilha kapaċi immens jekk inti tiddeċidi toħodha l-bot mit-toroq tat-tarmak. Il-klient tipiku tas-Subaru huwa anqas ikkonċernat bid-dehra, imma ħafna iktar ikkonċernat bil-prattiċità u l-funzjonalità tal-vettura tiegħu. Nistgħu nagħtu daqqatajn lej il-luggage boot li fil-fatt huwa kbir 509 litri, enormi għal din il-kategorija ta' karozza u fl-istess ħin prattiku immens. Il-Forester toffri spazju adekwat għal tliet adulti komdi fuq wara, għandek l-art li hija ċatta li faċli biex wieħed jersaq minnaħa għall-oħra anke biex tpoġġi fin-nofs, m'hemmx problema, u hawnhekk għandek ukoll żewġ USBs jekk wieħed irid jiċċarġa per każu il-mobile. Anke fuq ġewwa s-Subaru taċċenna ħafna fuq il-robustezza, fuq il-kwalità li servi fit-tul u anke jekk mhux trattata partikolarment tajjeb, jekk tħalt bil-boots kollha tajn jew bidejk imċabsin, insomma, eventwalment bad biċċa imsaħt u kollox jarġa' jiġi għall-ġdid. Għandek seats li kif taraw ma mamulin miż-żewġ materjali differenti, l-ġilda fuq barra bl-stitching aħmar, mbagħad għandek id-drap fuq ġewwa lura anke fis-sajf inqas dbagħet imisħana, għandek hawnhekk soft touch plastics fuq il-parti ta' fuq tad-dashboard, għandek xi finishes li huma carbon fiber u hawnhekk għandek il-konsol ċentrali bit-touch screen għall-infotainment li pożizzjonat tajjeb immens, mbagħad għandek screen ieħor hemm fuq li jagħtik l-informazzjoni kollha relatata mal-karozza. Bħala magna tipikament tas-Subaru tuża il-horizontally opposed boxer engine għandek 2-liter 4-cylinder li tiżviluppa 150 brake horsepower. Mbagħad għandek il-gearbox u motur elettriku u batterija fuq wara. Is-sistema elettrika żied 16 horsepower mal-potenza tal-karozza u 66 Newton meters ma' 200 Newton meters li tiżviluppa il-magna petrol. Hija self-charging mhux plug-in hybrid, allura l-batterija tiċċarġja hekk kif tkun qed tuża l-vettura, tista' tuża in electric mode sa 40 km fis-siegħa u tagħtik qishu xi żewġ kilometri ta' distanza jekk ħa tuża EV biss. Biss il-funzjoni prinċipali tas-sistema hybrid huwa li tassisti l-magna, allura inti meta qed taqla tkun wieqaf jew tiela xi tela, hemmhekk il-batterija tgħin il-magna u tgħin kemm fil-performance u ovvjament tgħin ħafna fil-konsum. It-trademark ta' kwalunkwe karozza mingħand is-Subaru huwa symmetrical all-wheel drive u din hija preżenti anke fil-Forester. Minn saq Subaru jaf x'qed ngħid li s-sistema symmetrical all-wheel drive tagħtik sewqan li għandu handling u grip fit-triq li huma impressjonanti. Apparti minn dan imbagħad il-karozza tiġi standard dak li issa introduċew bħala X-Mode. L-X-Mode għandek controller hawnhekk li jmur jew snow u dirt jew inkella deep snow, deep mud. U jekk inti tkun f'kundizzjonijiet verament diffiċli, tisselektja dan il-mod u ovvjament il-karozza tuża traction fuq ir-roti biex tottimizza il-grip u toħorġok anke mill-akbar periklu. Apparti minn dan is-sistema l-moderna issa darba tpoġġiha fuq X-Mode, jekk imbagħad iżżid l-speed għax tkun għaddej minn partikler, ma trid tagħmel l-ebda aġġustament xejn u jekk tarġa' tiġi f'sitwazzjoni diffiċli, tarġa' tidħol awtomatikament. Din il-karozza fija bħala standard dak li jgħidulu Eyesight Driver Assistance. Bażikament għandek żewġ kameras tal-kulur li t-teknoloġija tagħhom tissimula eżattament il-viżjoni ta' bniedem uman. Jekk per każu tarak li qed taviċina ta' quddiemek wisq,
L-ewwel tagħtik warning imma mbagħad il-karozza kapaċi tagħmel żewġ affarijiet. Jew tieqaf jekk hemm bżonn tieqaf. Jonkella jekk tara li hemm biżejjed spazju biex tibdel id-direzzjoni, il-karozza waħedha tibdel id-direzzjoni biex tevita l-inċident. Ir-riżultat taf x'inhu li l-riċerka li għamlet is-Subaru turi li hemm 85% inqas ċans li inti taħbad meta quddiemek meta tuża din it-teknoloġija. Is-sistema tintegra mal-Advanced Cruise Control u dan ifisser bażikament li din il-karozza inti tista' tissettja speed massimum, distanza mill-karozza ta' quddiemek u tħalli l-karozza tagħmel kollox. Għandha wkoll sistema li iżommok ġewwa il-white lines, allura jekk inti għaddej ġolejn, il-karozza tibqa fiċ-ċentru tal-lejn. Ħaġa li tiġrili regolarment huwa l-indum ma nsuq Subaru għaliex ma tantx hemm modelli differenti x'wieħed jipprova, biss kull darba li nsuq waħda niftakar kemm fil-fatt għandi rispett għal din id-ditta. Karozzi eċċezzjonali. Kemm bħala rikba, kemm bħala kumdità, it-teknoloġija kif semmejna li tirriżulta f'kumdità u aktar f'sigurtà hija possibilment waħda mill-aktar karozzi li toffri sigurtà għalik għall-familja fid-dinja kollha. Mbagħad għandek is-sistema four-wheel drive li hija ġenwina, kapaċi, karozza li tista' tmur fejn trid biha, ġifieri dawk li verament għandhom bżonn il-funzjonalità tal-all-wheel drive mhux sempliċement biex jgħidu għandhom off-roader. Allura din il-karozza li tridu tikkonsidraw. L-aħħar ħaġa u forsi l-iktar waħda importanti, is-Subaru konsistentament ikkonsidrata. Waħda mill-aktar karozzi reliable li jeżistu. U dan huwa ta' serħan ta' moħħ għax hemm min forsi jaqta' qalbu jgħid dik it-teknoloġija kollha jekk tmur xi ħaġa ħażina. Iċ-chances li jmur xi ħaġa ħażina f'Subaru huma minimi.